L-Awtorità tad-Djar irċeviet 7 applikazzjonijiet minn għaqdiet mhux governattivi biex jibbenefikaw mill-fond ta' €9,000,000 li tnieda mill-Gvern brabta mal-ewwel programm ta' housing speċjalizzat. Il-programm huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu fejn għandu lan li assisti persuni vulnerabbli jibqgħu integrati fis-soċjetà waqt li jirċievu l-għajnuna li għandhom bżonn. Bord ta' esperti se jevalwa dawn l-applikazzjonijiet biex fil-jiem li ġejn jibdew jitwettqu l-ewwel proġetti. Il-kap eżekuttiv ta' Richmond Foundation, Stefania Dimek, iddeskriviet il-programm bħala opportunità għal dawk bi problemi ta' saħħa mentali biex jgħixu fil-komunità bis-saħħa ta' għajnuna speċjalizzata. Għandna diversi nies illi jkollhom bżonn is-support u anki il-housing u allura opportunità bħal din fejn qed jiġi offrut post kif ukoll il-finanzjament biex dan il-post jiġi rranġat, aħna nsibuha interessanti immens. Il-kap eżekuttiv ta' St. John and Teat Foundation, Nora Macelli, qalet li l-programm qed jinvolvi lil-laqdiet mill-ewwel stadju fejn filwaqt li joffru ħafna servizzi ma jistgħux jaqdu kollox f'daqqa għax m'għandhomx akkomodazzjoni. Macelli qalet dan jista' jkun possibbli permezz ta' binja li jmexxu huma stess. Il-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes qal li dan ir-rispons qawwi mill-laqdiet mhux governattivi jixet il-ħtieġa li kien hemm għall-programm ta' dan it-tip. L-impentana li naħdmu ma' nies professjonali fil-qasam soċjali qed tgħin biex din l-inizjattiva ta' housing speċjalizzat tiġi attwata, mhux biss tiġi attwata imma wkoll tiġi implementata bl-aħjar mod possibbli. Żied jgħid li dan il-programm juri l-impenn tal-Gvern biex jgħin faxix ta' persuni li ma jeħtieġux biss akkomodazzjoni, iżda appoġġ kontinwu u personalizzat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.